Skont l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Moody's, l-ekonomija ta' Malta sejra tajjeb, speċjalment minħabba tkabbir fl-azzjendi tas-servizzi, inkluż fit-turiżmu. F'rapport li jżamm lil Malta f'livell A bħarsa stabbli għal ġejjieni, Moody's innotat kif is-sorsi ta' tkabbir ekonomiku huma aktar bilanċjati issa meta mqabbla ma' snin ta' qabel. Dan minħabba li tkabbir ġej mill-konsum privat u l-investiment. Skont l-analisti ta' Moody's, is-saħħa ekonomika ta' Malta tirrifletti tkabbir ekonomiku qawwi, aktar tħula l kull persuna u iktar kompetittività. L-analisti ta' Moody's isostnu li d-domanda domestika saret sors ewlieni ta' tkabbir ekonomiku. Fost il-kawżi ewlenin isemmu tnaqqis fir-rati tal-income tax, prezzijiet orħos tal-fuel, traħis fil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, kif ukoll investiment qawwi fis-settur tal-enerġija. Skont Moody's dan kollu qed iwassal għal tnaqqis qawwi fir-rata ta' qatt f'pajjiżna. Moody's jinnotaw kif l-involviment ta' Shanghai Electric wassal għal finanzi aktar sodi għal Malta u naqqas l-obbligi tal-gvern. Ir-rapport ta' Moody's jinnotaw koll is-saħħa tal-istituzzjonijiet. Fi stqarrija l-gvern qal li jilqa' bi pjaċir iċ-ċertifikat pożittiv li taw l-esperti ta' Moody's li Malta għandha ekonomija b'saħħitha. Żied li huwa inkoraġġanti ħafna li skont Moody's il-konsolidazzjoni fiskali hija fuq bażi soda u l-miri tal-baġit huma raġonevoli u aċċettati mill-imsieħba soċjali.